Nisajmilkom, senjuri, grazzavu tal-eddimija id-djoni programmiħor opinjoni. program live mill-studio sta' television l-lum importanti, senjuri, l-lum programm, illi fieħ san kunu edin, fl-imkien ma' mis misteddinti għaj, san kunu namlu analizi ta' situazzjoni politika, ta' situazzjoni mill-aspet legali għara illi jissa il-orti temmet l-inkjesta dwar l-akbar kas ta' korruzzjoni istituzzjonalizzata li kellna f'dan il-pajjiż. Qed nitkellmu fuq il-każ ta' l-isparijiet. Allura ħan mill-ewwel iż-żewġ mistednin li għandi miegħi, l-Avukat Edward De Bono, grazzi Edward tal-Liqjat Miegħi, u l-President Onorarju ta' Repubblika Robert Aquilina. Robert, grazzi tal-Liqjat Miegħi. Robert, sitwazzjoni illi konna nafu illi se tkun waħda ta' periklu għal-demokrazija, għal-governanza, għal-istituzzjonijiet. Il-Partit Nazjonalista qed jiddiskrivi din is-sitwazzjoni bħala waħda ta' kolb ta' stat fuq il-ġudikatura. F'l-opinjoni tiegħek kemm hu statement qawwi, kemm statement reali. Naqbel perfettament miegħu u niftakar l-aħħar darba li kont f'dalli studio miegħek f'Novembru li għadda e, jiena għattu koll l-istess ħaġa. Jiena qatt illi jienet niprevedi li jek naslu di situazzjoni li propi għasanna fi għafdaw il-jim, jiena antieċipajt u għamiltek għalix diġalb il-Prim-Ministru kien bada jitkellem bil-mod jitkellem issa, illi il-Prim-Ministru Roberta Bela u l eks prim ministru Joseph Muscat kienu se jiftħu gwerra kontra il maġistrati u l-imħalfin ta' pajizna, U dikina għallura i situazzjoni perikoluza immens. Danu għa attak fuq demokrazija u għallura għalek naqbel ma l statement li danu għa forma ta' kolb ta' stat fuq il-ġudikatura ta' pajizna u dan joħlo periklu l-bir. fakkar. infakkar illi Roberta Bela, Joseph Muscat u l-akolti taħħom edin jisaxnu l-irjus. Edin jindividuaw persuni, ed in individuaw li l-maġistrat il wet l-inkesta tjed individuaw li li u koll individuaw il ġisna t soppardi et, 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 et jiddeskivuna bħala edewa tal-poplu u et juħol u periklu gbir. Dan mu Roberta Bella għandu bżon jifem il-li u mandu lebda autorita fu il-rati. Il-rati jissindikaw emil il-gverni jissindikaw emil il-Prim-Ministru, pero u mandu lebda poter jindahal fil-amministrazzjoni eh, tal rati eh, u dak li etna raw issa huwa riżultat rizultat tal-fat illi Roberta Bela bħalna jemmen illi Joseph Muscat huwa il-prim korrot, u l perċimes u l arkitet ta' da' d-dizin kriminali li għara eh, il-beħ fraudolenti ta' t-lest Maltin, pero mandux il-kuraċ u mandux il-saħa politika biex jaffaċja din realta. Edward, inti jilek il-segwi l-politika, jilek titkellem fil-politika, nafu l-ġulxin fi żminijiet uħrajn, fi tmeninijiet Kem tikkompara u kif tikkompara situazzjoni ta' periklu għal-demokrazija l-lum u għal-governanza l-lum ma il-li għaddejna minnum? Jena naħseb il-situazzjoni li għedneġu l-lum ija għar min tas snin t Għax id-demokrazija ta'na fi' s-snin 80, il-Partit Laburista kien baqam għam waxħal tal-poter għal 5 snin minn kija li l-volontat tal-poplu kienet kontra. Veru kienem atti ta' violenza iktar frekwenti minn dak li aħna eħnejxu l-lum. Pero ma L-ikbar atta violenza kriminali li sar tul dawn l axħar għaxar snin kien l-assassinju ta' dafni Karwana Galizja. Iġviri il-poteri tal-ħazen ridu jgħal uħal dak li bl-Inglis najtulu The Fort Estate iġifiri il-libertà il tal-espressjoni tal-ġurnalisti. Għalix, għax dafni bdiet tikxef da kollu li kien etisir, sija fl elektrogas sija fl sbtarijiet sija fil-Panama Papers, u min kellu l-poter biex Irazzan l-attak feroċi li kien etisir kontra taħħa, i iktar bil qawwa l-attak kontra taħħa, kienu jgħajtula saħħara saħħara tal-bidnija, kienu, tal kienu jgħajtula il-mara li eh, mandiex sens ta' dekor għax tobot il-ħaddim. Kallon strategija, strategija biex, biex, biex jiddemonizzawa. u xilom. U atluwa. U assassinawa. Multa u assassinju moħmi ġo Kastilja. Fil-kamra biswit l-uffiċju tal-korrot muskat li kien imexxi il-gvern il-kasko kien jintaqa ma jurgin fenek ġo Kastilja u xmow dan il-pjan. Bassistent jow priministru Chris Cardona li sirna nafu li kien involut flow il-pjan għall-assassinju taħħa. Mela, minem issa, meta' nesċilom il-pjan li jaħzdu la raħsa, b'dow komplu minn flok daħlu fijo minn fusom u għalu, għara fiex wasalna, iktar ikkargaw il-kilba, il-reba, għal-flus, għal-poter, għal ser u ma' nista madwarum. U din il-reba u s-serq li sar wassal biex pajizna mil-kontrat tal-vitals li l-lum memx dubju li huwa frott ta' korruzzjoni u kolluzjoni bejn id-diretturi ta' soċjeta vitals u stewards u l-ola uffiċjali fil-gvern malti biex jisirqu u jitħanzru Min flus il-poplu. biss għadna ma smajni xkollox fuq tal-Elektrogas, għad rridu nisimaw. Jina nejlek l-istoria tal-Panama Papers u tal-soċieta e-grant għadha miftuħa beraħ, mux maluqa kif għed jiprufaw i bellawa l-poplu. U dan kollu, għallura, din l-strategija taħnizrija bla xaba għal-flus li ridu jakkwistaw u jigwadanjaw ġabuna f'din ist-situazzjoni. Robert, issa li għanna l-inkjesta mm. l-esta, il il-poplu il għanbarra għed jistaqsi issa legal-benċinu l-pass li jmiss? Issa, xinu mistenni li jisir? Xinu ma il-proċeduri legali li jissa jistaw jisiru? Iva, tajjeb nispegaw il-li kien propju bħal-dazmin f mejju taħ-ħamessni nilu il-li Republika konna tlabna li l-avokat Jason għad li jisir di l-inkjesta maġisteriali għalli -konna rajna li l-Kommissarru tal-Polizija tada gizmin e, u l-Avukat ġenerali ma kienu din jaqdu d -miram. U għallura ħna għammenna użu minn provizjoni li t-tizisti liġi ġitana li permesta xaċċittadini jistawu morru jipresentawu evedenzawu jitolbu in li s-sir inkjesta fuq reati seri. Ridu najdu li i t ministri li indikajna e, mil-bidu ġviri Kris Cardona, Korrad Mitzi, u um, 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 kif, kif u kol Edward Cicluna, kienu għamlu minn kollox biex jipruvaw iwaqfu dik tal talbatana U sabu mill l-ewel lajnuna ta' Joseph Muscat li konna it iti joma ċess il-legali għallink jesta li il-moment kienet għada sigrita. Aħna irbaħnija u dim il tal-Assa appellaw u l-imħallef Giovanni Grishti fl-appell kiwa għad-deġizjoni ewwel maġistrat L-għada, tant konna konvinti għahna illi kienem zon jisrid l-investigazzjoni, l-għada konna minna talba ġdida. Irbaħna il-kas u dim il-marġistrat tal-assa, u mbaħt kienem appell ħor u irbaħna dak l-appellu kol. Allura, erbas ni n din bħdiet di l-inkjesta. ilu milu, t lieta, konna din flawla, f-kas, fit-tini kas illi għamil Joseph Muscat biex jiprofa juqa fil-marġistrat Gabriella Vella mill-li kriminalment lilu l-kompliċi Eh, Joseph Muscat tella eh, jixħet il-reġistratur tal-orti kriminali u minant il-reġistratur sirna nafu in Open Court illi din l-inkjesta ġit konkluza il-ġimata qabel u ntbatet ant l-Avukat ġenerali. Naturalment, l-inkjesta zguri kun fija il-konklużjonijiet -il taħħa u rakkomandazzjonijiet taħħa ġviri direzzjoni li il maġistrat tkuntat lill l-Avukat ġenerali u l-Komissar tal-Pulizija. Wieħed jifhem li jkun hemm numru ta' biex l-Avukat Ġenerali u l-Korp tal-Pulizija jistudja dik l-inkjesta li wieħed jifhem li nimmaġina jivolu minuża, però aħna din nitolbu li jsiru żewġ affarijiet. L-ewwel il-konklużjonijiet ta' din l-inkjesta għandhom jiġu ippubblikati minnu feħ. Mhux t nitkellmu fuq il prose verbal kollu li min kemm hu kbir, kemm hu Imma qed kelmu fuq il konklużjoniet ġviri id-direzzjoni konklużjoni li waslet għalhom il-Maġistrat u l-ornijiet li tat l-Avokat Ġenerali Kummissar tal-Pulizija. U id ngħidu dan għaliex dan il-każ jirrigwardja persuni illi kienu uħut minnhom nomadom fil-poter f'pajjiżna qed jissemma esempio, il gvernatur tal-Bank Ċentrali ta' pajjiżna, Et jisemma deputat Prim Ministru ta' pajjiżna, qed jissemma l eks Prim Ministru Teżonerat Joseph Muscat u, -u, -u, u bosta e, porsi unni oħra. E, u għallura il-poplu il malti għandu dritti kunjaf il-konklużjoni ta' din l-investigazzjoni. Għalix e, għandu dritti kunjaf, jaf daw il-persuni ser uħx jomin kella le. il ed edin niziju għahna illi tittieħed azzjoni immediata fuq l inkjesta U għaf illi il-direzzjoni l-orniet li t-tat il-Magistrat Gabriel Lavella u maċinu maħne din nitkelmu fi stadju fej għatman nix daw xinu U maċinu dawk il-konklużjonijiet imbżon illi jiġu obduti u implementati. Jena, insemmi zewċ istanzi biex nispiega ruħi f'dan ir reguard Għan semmi kas negatif. Bħal daċmin sena kont i publikajt il-ktib Pilatus u kont publikajt evidenza li turi b-moċċar illi l avukat ġenerali u l-Komissar tal-Polizija kienu għamlu minn kollox biex jamlu cover-up fuq dan il-kas. U ma jobdux il-konklużjoniet tal-magistrat iħin farruġa fin kjesta illi kien għameli. Dik latitudni zgur miex u zgur aħna musen kunu edin min Minnaħal-ohra, fi s-sena 2002, pajiznaħx momenti ipsin, fi s-sajf, għalix zewġu dekanti, il-primħallif ta' t-għizminna u l u mħallif kienu kienu għanqabdu tal-Polizija Rizzo jixxahmu. Ma għed titkellem f'ċirkostanzi totalment differenti, b'kommissarju totalment differenti, b'klima politika differenti, b'tmexija politika. B'avukat ġenerali totalment differenti, toni b'għivirite. U għallura, tajjeb li niftakru xkien ġara f'dak il-moment. F'dak il-moment, kellek il-komissar tal-polizija li komunika ma l-avukat ġenerali, arresta il-daw zewċi mħalfi li mħiċċajta, biex tarresta il-primi u mħallif talab li jiltaq ma' l-Prim Ministru informaħ il-Ledi fenegadami. Xkin ġara, Ledi dik l-operazzjoni u informa li l-poplu Malti l għawċi. Seħ il-proċess li kellu jisir u daw iżewċi mħalfin ġew ikkundannati. U għaddew snin il-ħabs. Għalfiet insemmi ħina dal-kas. Għalix aħna t-nistennew l-istess attitudni mill-istat malti. Mżon l-istat malti fuq dan il-kas oċxen ta' serqa ta' seklu fil-qasam ta' s-saħġu jidaw flus li suppost marru għal-kura ta' tfal ta' n-nisa u l morda u minn flok evidentement marru biex nubwiet politiċi korrotti u nis ribtaħħom. Aħna et nistennew illi tittieħed azzjoni deċiziva kif kienet tittijed azzjoni fl-2002 fil-kasta da' użewċinħalfin. Edward, kif tkellimt ma' Robert, issa ċirkosanzi dakizmin kienu totalment differenti. L-lum għanna għanna ex priministru li għanna ikun investigat għanna għanna inkjesta għanna għanna li għanna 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 istess ex u għanna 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 magistrat għanna maġistrat Għajan nispiega Edward, xtib ta' akkuzi jistaw jisiru ma ta' għandek li tista' si' provi bizzejjet. Iġveri l akkużi sali ma' level jistaw jaslu? Għanejlek, dal lodu, kellna l-kawza tal vitals u ddim li mħallef Tony Abela. U f-moment minnom, li mħallef dar fuqi u fu l-avukat tal-Istat, u xasina għalina isma, għalilna għaw l-ideja li nħarġet freezing order kontra diversi nis rigwardanti dan il-frodi. Aħna jxuf id dinja aħna naqraw il-gazzetti, kolla kem aħna, tnej kem aħna, mot informali nilu dan smajniħu kol, pero mannix fidejna lat fej li mħallef edwina grima ħarġet dan il-freezing order kontra xie disa u Mela dhruħ. Il-freezing order inħareġ wara illi il-Magistrat Gabriella Vella batet l-atti l-Avukat ġenerali u għal-darba l-Avukat ġenerali korrettement l-għada li irċivit din l-inkjesta talbet il-orti kriminali biex joħroġ freezing order kif naqra fil-medja kontra xi 39 persuna persona fizika u persona morali. Iġi firi kumpani. Kumpani. Mela, ifisser illi zgur lan anħarġet il-freezing order kontra Joseph Muscat, Konrad Mitzi, Kic Kembri, jina sena l-Maltin li u ma bximot jow jihor involuti. Christopher Spiteri, Jonathan Vella, uh, Deborah Ann Chappell, Kenneth Deguara, David Joseph Meli, um, Ivan Vassallo, Mario Gatt, Brian Bondin, Kevin Deguara, Giancarlo Farrugia, Adrian Hillman, Pierre Sledin, Brian Tonna, Carl Cini, down, i illi kienu bximot jowieħor skont il-rizultanzi tal-inkjesta involuti fil-ħasil tal-flus. min-nis li lijem imsemmija jider li fil-konklużjonijiet tal-magistrat Gabriella Vella sabet illi dawnin nis bximot jew ieħor kienu involuti fil-ħasil tal-flus. Mela dak huwa reat wieħed mir-reati. Però barra minn dak ir tal-ħasil tal-flus, hemm reati oħrajn, hemm reati tal-frodi, hemm reati tal, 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 tal kolluzjoni li l-qorti tal-appeltana ma ninsawx fil-23 ta' 2023 Bliktar sabet illi l-għola uffiċjali fil-gvern malti. U minu ma l-għola uffiċjali fil-gvern malti. Għalli ma nuqdu xinduru ma l Chris Cardona li jiffirma l-Memorandum of Understanding għabel maħareċ il-Request for Proposal. Konrad Mitzi li jiffirma il-kontrat tal-konċessjoni enfitautika. U dawn minn baħtum. Mux il-korrot muskat Mux il it-triumvirat, deputy leaders mal-Prim-Ministru ta' dak żmien li ħawdu fil pudina biex jisirqu u l-poplu malti il-miljoni as-kapitu tal marit malti biex li ma' jisibx medicini kif jishtuqlu. Li fil formularju memx bizzejet medicini imnizlin li lebda skola man bnit tu daw laħar aċar snin. Ux il-poplu malti sofra minn dan is sere Ux ġara għallura. Li għawek wieħed għadna neqni prospetta, uħed, iġifiri x-rejati, s-sajni x-rejati, jistajkunem. Jistajkunem. daw iż-żoċ tipi ta' rejati, zgur fil-konklużjonijiet tal-imħalle tal-maġistrat, wieħed jistenna li se għax kieku ma kienx toħroġ il-freezing order, Issa oltre dan, hemm din il-frodi li l-qorti tal-appell diġa sabet kontra dawd żgur il-kapurjuni tal-Partit laborista. Tinsiex li meta telgħu jiġdu xi ministri fil-kawża tal-Vitals, xedu illi l kontrat tal-Vitals qatt ma der il kabinet tal-Ministri. Iġi no, firri dini Il-Konrad il Mitzi li fil-PAC u anka f-diversi diskussjoni toħra jini prova jibda l pozizjoni u jgħajt r ressat kollox. Anka l-kontrat liħor tal-miljon. Fern, smajtu jien għax i-kontrezaminajtu bil-ġurament tiegħu għal li għatt ma tela il-kabinet. U li mħallef sedenti li għedin u illum fil-kawza tal-Vitals, Tony Abela, li kienu kol ipoġi fil-kabinet ta' Joseph Muscat dak-izmin, għalli hu għat ma kien involut fxie diskussjoni Mela Me la' fdawn kollha kolla, jien emmen il-Konrad Mitzi, il-Korrot Muscat, jow li l-Kris Cardona, jow sen emmen il-Ministri tal-Kabinet li il wihet minnom anki lili, għaluli, li maġiġ u d meta biex jiddiskutuħ fil-kabinett tal-ministri. Mela f'din il-realtà kolla, din ija storja ta' pudina i-kreata ik minn Joseph Muscat, Chris Cardona u Konrad Mitzi biex jisirqu il-flus għalijom, -um u għal-partit laburista. Daw t-insiex, Zawj deputy leaders u leader. Daw t-lieta li kienu jafu u responsabli għall operat tal-partit. Signori, san'amil waqfa asira ta reklami, l-ewel break ta'na, break asir, ibqaw ma'na, id-diskussjon li t-kompli waraftit minuti. Grazzi tal-lib għajtu mi għajdu għana t-tini parti ta' dan il-programm opinjoni l-lum għedin n-diskutu l-axħar zviluppi politiċi għara l-inkjesta dwar il-Vitals u għanki Stewart. Eh, Robert, -right, konti eh, ta' komment dwar li kien għajat rajt Edward dwar l-akkużi, xtib ta' akkużi nistaw nistennew għara l, eh, l konklużjoni ta' l-inkjesta. <grazzo> Milla, aħna il-publiku għarna ma nafux xfija dill-inkjesta, ma nafux lima Reati l-Maġistrat Inkwerenti edha torna eh, il re se fuq persuni li jem indizjati jemmek. Pero aħna nafu aħna xir, xir reati indikajna meta tlabna l-istri din -in l-inkjesta. Indikajna dawn ir-reati ta' natura serjissima. Aħna indikajna r-reat ta' frodi, ir-reqat ta' money laundering, ir-reat ta' tixhin ġviri korruzzjoni, ir-reat ta' konġura kriminali ir-rejat ta' sħobija fa' kriminali, ir-rejat ta' finanzjament ta' assoċjazzjoni kriminali, ir reat -ta, -re ta' trading in influence u ir reat ta' falsifikazzjoni ta' dokumenti intizi għal-autorita' publika. Naturalment, kif zgurri l-publiku għetjifem, da' un'uma reati ta' natura serjissima u jġorru pini ta' ħabs tual ħafna. U dawn huma it tip ta' reati li kien zon il-li jitwet biex jissir, jissir dalla buz kbir minn flus il-poplu. Ma jidux ninsew li aħna etni tkelmu fuq kuntratti b-valur komplessiv ta' zewġ biljun euro. Mux etni t-kelmu fuq erba soldi, etni t-kelmu fuq kontratti fil-qasam ta' saħħa. Fejna l-lura etni t-kelmu dwar flus il-li suppost marru għal-kura tal-morda, tal għal-kura anka ta' b b'disabilita. Di u għallura, jem l-agravju morali illi mux bess inster u l-flus, mux bess inster u min-min aħna f'dajna biex jimmeċi il-pajis, izda saħan sitra ins in in inster u flus f'qasam daqstant sensitiv, fil-qasam ta' saħan. Robert, ħana <mí> għal <toys> li <t> l-għal lix inti nasab <-nies> li u għet l tiġi u diverse personi għorajn. Il-Prim-Ministru fil-divizati għaw li l-Losef Muskat jgħet jakkuż l-ġudikatura bit timeline u bil liqs. Issa jtukum bimot kważi dirett il-li Republika kelkom liqs kważi-kważi minant li s magistrat jew minant s-sorsi viċin il-magistrat illi daw il leaks skont il-Prem-Ministru, il-rendew il-situazzjoni f-wahda fejn mandux fidu ċaj kalla edin jinkistru anka kada liġijiet. kif għal l-akkużi dwar il-liks? Mela, l-għrit mela ċara jina u sħabi liks mill-inkjesta għatt ma kenna. U dan mux jett nijidu bissa, dan jettu jina bil-ġurament tijaj fil-kawza, fil-ewel-kawza li għamil Joseph Moskat, metta tellani xut f'dik il-kawza u jiena emmek kont sfidajt il-Joseph Muscat sabiex l-allegazzjonijiet illi jagħmel barra fuq social media u fl-intervisti li jagħti jagħmilhom hemmhekk. Dwar il-leaks. Dwar il-leaks u anka akkużi oħra għax dana Joseph Muscat allega illi jiena niforma parti minn xi mażonerija, illi l-Maġistrat tiforma parti minn xi dak ma kellux il-kuraġġ illi jgħidhom hemmhekk. Sfidajtu jiena biex dak li għal dwar leaks, iġviri li jesistu messagġi li jipruvaw leaks, jgħidu fil-qorti u, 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 u jgħati kopja ta' dawn daw, daw il-messagġi. Ma kien kapaxi jgħati xej. Għas-simpli raġuni li daw il-messagġi ma jesistux u ma kienem lebda leak. Dwar il-timeline. Robert Abelaw Joseph Moskati li illi il-moment il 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 ma taħġed il-linkesta u għasuspettus. Sa jina, ma nara l-ebda validita f'da li din għal għalfi għax il-magistrata meta ti kompleta xola ta' batu l-inkesta. Allura meta u zmin tajjeb, xanda ta' għamel? eċempe li Roberta Bela ti l-us ma mnekx il-berdi u xie ma mux ħassar u lek li lek, u x Roberta Bela? Għet il-li vera jinstab li il-partit tijaw u daw il persuni li kienu jtemmexu il-partit tijaw u il-gvern tijaw. Daw serqu Ma jrix l-elettorat tijaw isirja isirja fuq qabel elezzjoni tal-Parlament Ewropew iġvi irridi ikompli jitħakbihom. Il-mistoqsija rilevanti hija waħda biss. Joseph Muskat u sħabu: serqu jew ma serqux kwalunkwe konsiderazzjoni oħra hija. Ir-relevanti. u din l-inkjesta dak li ħatejdinna: ħatejdinna jekk minn din investigazzjoni li saret li Minn jaf kemm il-miljun euro ġittiswa. tiswa, il jaf ilkemm espert forensiku użat il-maġistrati inkwerenti. ħatejdinna jekk din l-investigazzjoni, ir-riżultaġġ, fil-konklużjoni li kien hemm serq jew ma kien hemm Naturalment il-persuni indizjati imbagħad iridu jaddu minn proċessi ġudizzjari. Umbat tkun ikunu dawk il-rati u dawk il-proċessi li jistabilixu ħtija jew innoċenza. Pero ma nistawx aħna ma valur issa li l-konklużjoni ta' dell-inkjesta. Edward, dimma kien l-ewel darba li Roberta Bella et jattakal dik li għu maġistrat. l-kasta tal-inkjesta dwar ġan, Paul Sofija, illi l-istess premissu għarriċ jattakal il-maġistrat, il-pretenda li jemmek ikollu timeline li xtaqqu sabiex tkun konkluża meta rritu biex ikollu il-konklużjoni jittijaw. Di ma diċ n għannis li għanna prim-ministru jħos li għandu jattakka l-maġistratura skont li xus politiċi tijaw. Ina ija assolutament inaċċettabli li is-serenita li l-ġudikatura għandha jkollha biex ija tasal għalfi fid deċizjoni jittaxħa bleb mod mandom jieġu mittifsa min ħat iktar u iktar mill-Prim-Ministru tal-Pajis. Il-Prim-Ministru tal-Pajis ju għal-kap tal-Ezekutif jietem biex għansi jiddefendi l-ġudikatura fl-indipendenza totali taħħa. U il-problema jgħaw. Inħallu l-istituzzjonijiet jahdmu, għal-Roberta Bela, ifissru biss, inħallu jaħdmu jahdmu sakjem imessu l Ma' Malli sej imissu l lejber il-prinċipju li jaħdmu jahdmu serenità U ċara inti, ek inti, mintix ħati ta' xejj. Inti tinkwetar uħek, tider u Maġistrat magistrat A, jow magistrat B, jow magistrat C. Le, għax jien ma' milt xej. F'dal-kas, wieħed jara timeline, l-attak ta' Joseph Muscat fuq il-magistrat Gabriel Lavella ma' kienx mil-bidum l-attak fuq il-maġistrat Gabriella Lavella beda meta lan anqas meta lega li huwa hu u missira kidbu xaħġa -fej. fuq Facebook beda wara l-ower rapport tal-auditur ġenerali meta sab li jem frodi fil-konċessjoni tal-vitals iktar ma beda jaddi zmin u ejdrin delija għamel il-kawza fil-kualitatiju ta' kap tal-oppozizjoni dak iż-żmien biex iġib lura l-isptarijiet, u bad beda id-doża aħna u mixjin. Sa' kem mbagħad sab l-iskuża ta' huwa u tal-tabissiera, u komplejna għaddeji. Imma fil-frattemp bedi għamel rikors għara liħor u dim il-kawza li kien tavola biex jiprofa jwaqqaf din il-maġistrat mill-li tala jowt kompli t din l-inkjesta. Xie pretendi Joseph Muscat? Jow il-Prim-Ministru issa. Illi il-Magistrat ma timxiex skont il-ġurament li ħadet li meta ija raptet l-inkjesta kolla, toqod bil-eda fuqa ċeċċi beqi u t-istenna iz dej biex t-prezenta lill-Avukat ġenerali. Illi imponila il-Magistrat il-li meta tlesti l-inkjesta i obbligata biex i-jatibata avukat ġenerali. Rida t iksar il-liġi u dan t-ibqa bil u ir rejati jibqa għaddejin isom maġara xej. Jow, forsi kellu xie illi il-li bħalla xarkas li semmejtu wintomem li jek jaddu t-minxur li jad fadal Ja' preskritti, f'dal-kas le, għax għu għakas differenti ta' snin biex ta' preskrizzjoni. u mem snin għal politiċi. B'liġi, wahda mill-liġijiet tajba li kien kapaċi jaddi Joseph Muscat biex jitmellaħ bil-poplu malti u jajlu għettara jien kem jiena ċert mill indafa għaj, għettara jien għaddejt liġi li lili, tistow tinkarċeraw nisa moti. U l-poplu malti fil maġġoranza assoluta tijaw, l ewwel wieħed minnom jien. Etta lajbjerek dan, kemu raġel dan għaradda liġi biex il-politiċi jikun jista jinkarċerom sal-axħar. Mur obsor li t-letti jim li tela fil-poter fil-2013 mar jifforma l-kumpaniji il-Panama fil-imkien ma Konrad Mitzi u kit u kit Issa għalu l-maġistrat erin li għadna ma nafux ta' mini, imma jena naf li t-telespattaturi li għetjarawna l-lejla. Kolla nazjonalisti, laboristi, tal-Green Party, tal-APDP, APDP, ċaħġek kolla jafu ta' mini. Zgur, Miex tal-President tal-Republika Mari Luis Kolejro Pleka ta' kizmin. Zgur, miex ta' Monsignor Arches -off. Zgur, miex tal-Kap tal-Oppozizjoni. Inħallu nisjazbu ta' mini imma kolla jafu jaslu għal-konkluzjoni ta' Robert, um, Edward semma l Joseph Muscat, Josef Muscat illum l lum tella post fuq uh, Facebook fej fe, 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 talab l-Kommissarju tal-ieħ, jammillu l-missoqsijid donnu et jajdu isma investigani xina mandi xnaqsam xej. Reazzjoni ti għaxini. Joseph Muscat huwa espert tal-blaff, pero issa għandu problema kbira dit tattika il-motti għaw kif jingan l-nis u drabi. U għallura sar evidenti. Il-tattici ti saru evidenti u ma baqawx, ma baqawx jadmu. Jina, narit li ta' għattajt xie si faċċata u konna faċċata ta' xulxin, kienet situazzjoni sed, ma' kienet situazzjoni sabiħa. ġviri jekka u minnet jaxseb. Illi jina l-għolgħet xi xie forma ta' xie ferħi u sodisfazzjon assolutament muiħx il-kas. Zgur muiħx moment ta' euforija dan. Jina faċċata tiħaj kelli persuna, libsa il-beġ il tal-ġeħi republika xie fakkarna li kien prim-ministru dan illi rajtu minem fuq jinżel emmisfel. Situazzjoni tassew pietuza li tara bnidem illi kellu daqstant appoċ popolari, li gbar rebħiet elettorali li għatra pajizna, seta jagħmel daqstant ġit, u minn għamel daqstant xsara, inklus li l lun Naturalment, Muscat Muskat jinsaf paniku, evidenti li jinsaf paniku, u jiprofa jara kif jamel biex bximot jgħu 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 li persuna li huwa konvent il post uwa Joseph Muscat u jgħu huwa Joseph Muscat stess u li jgħu li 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 jgħu ċertus jgħu jgħu għaddej uh, proċeduri possibilment anka għaddej. No, anka obbligat li jobba tal jinterrogaħ, jinvestigaħ, għara li għandu l-Kongress. Jina jina għedna s li, andu, korpja, inglesa, Eva, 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 li Eva. l kommissarju għandu kopja taħħal l-Inglesa, muxek għana s Iva, iva, iva. Li għandu l-obbligu illi għabel jihu passil orti kontra persuna jirid bil-fors jibba tal Le, mandu obbligu taċħin minn dan, hlif jekk il-magistrat inkwerenti tkun ordnat li jisiru xie investigazzjoni ta' da' tip għabel ma jitresu il, il persuni li jisemme għonek. Pero la darba jiten semmu l komissari tal-Polizija. Tajjeb najdu illi li l inkjesta zgur ħat-tfaddellik ħafna fuq il-Komissari kolla tal-Polizija li kenna wara ġorrizzu. Dawna maqdewx d-mirom. li kiko ma kienieġ defni għal illi li kidbet li darba fuq dan il-kas. Li kiko aħna Republika ma tlabniġ din l-inkjesta maġisterjali u li kiko ma kienx idri indelija illi għamil il-kawza ċivili eh, u amministrativa fuq l-isptarijiet, kiko ħat musijiet orti u kiko l-kontratti tal-vajtils għadom emmek u daw għadom jgħat joperaw il-sistema tal-istarijiet maltin. U l, -l, il eh, -l, -l, -l mal dan jitfaddell fu fu li fuq dawn il-kommissari kollha, inkluż fuq Angelo Gafa, Angelo Gafa, bidda li l-pratika tal korp tal-polizija u għamela f wahda illi jekk ikunem inkjesta fuq suġġett u iħossu għizonarat mill jinvestiga. investiga. U metet jamelek u għet ikser il-liġi. għalliġi il-liġi ta' jilek li għanke hemm inkjesta. L-kommissarju obligat il-li investiga separatament. U jekk jasal l-konklużjoniet tijaw li kienem reati. il-magistrat, għandu jifolma l-magistrat, tal l inkartament taħħa u jiproċedi u. Kemin zid punt f'dan il-rigward. Irrit nati messaċ ta' tamaw ta' fiduċi anka l-hafna uffiċjali tal-Istat illi jedin jaqdu d Jina naf li l-maġġor parti uċerit li jintom ta' blumija, il maġġor parti tal-uffiċjali tal-Istat jaqdu d-mirom b'integrita. Nar it-tlieta xinkonna l-orti, kienem zewċ avokati mill-uffiċju tal avukat tal-Istat illi kienu edin jirrezistu t tentattif ta' Joseph Muscat mill-li waqaf il-magistrat Gabriella Vella mill-li t U f-moment minnom, avukat minnom li kienet jitkellem, l-avukat James D'Agostino, dar Joseph Muscat, u għallu inti jemżon tifem li inti minti aħjar min libda ċittadini għormalti, inti minti ħat speċjali, u dimi liġi kull ħat li stess, inti bħal kull ċittadin. U ser Joseph Muscat? Iva, iva. U għallura irridu inselmu lildaw l-uffiċjali tal-istat, namlu l-unkoraċ, unweduħom illi aħna se napoġiħom sal Sana ġammell break qasir iħor, ibqaw miħaj sabiex imbati morru għall-ħar partita din id-diskussjoni. Senjuri, tal talib għajtu mi din l aħħar parti da dan il-program. Edward, illum lum fil-orti kinnem rekors importanti ħafna illi li fiħ prezentat mill ministru Jonathan Attart, il-li prattikament prattikament il ministru il-rema dil-kabinet tal-ministri u pratikament għat jajdilu ma maħjena mandiġ naqsam xejn jekk għandkom xtaqsmu, intom għandkom xtaqsmu jien assolutament li ma konċin valut. Issa, irridu nifmu, Edward, Fil-Leadership Race, Roberta Bella kien etiejt il-li Joseph Muscat taħ il-responsabilta' li velja d-dekasteri kolla. Issa minn dik id dikjerazzjoni tant tant-importanti, il-Prem-ministru l-lum għamel dikjerazzjoni fej et jiprofa jajt assolutament jien ma konċi involuti. Inti kont, per l-interpretazzjoni. U l-interpretazzjoni ti għajja l-istess bħalma ettejt kif l-istess għal il-kapta l-oppozizjoni għara li ħareċ għara l-kawza. Jemmek il jemmek il-Prim-Ministru totalment rema il kabinet ta' Joseph Muscat u anki il kabinet tijaw. Fil-fat, il-birax il-Ministru Fern għal ta' xjifem li għaf li jista' jkun li sejkun indizzjat fl-inkjesta fl tal maġistrat Gabriella Vella. Eku, kif ukoll is-segretarju Permanenti fil-Ministeru tal-Finanzi, għax darridu nifhmu. U n-nies trid tifhem. Illi hekk jiena Ministru fil kabinet u Ministru tal-Finanzi, jew Ministru tas-Saħħa, u jien insir naf illi hemm affarijiet li mhumiex korretti mux bizzajiet li ma niffirmax. I have to stand up to be counted. Per eżempju, il-professor Xikluna, il famuż ekonomista f'pajjiżna, zgur kien jaff li il-figuri ma joddux, ma ta' toddom, li kienem xaħġa li miex korretta, Zgur kien jaf li ma kienx etisir lebda miljorament strutturali fl-isptarijiet, mela kif u bħala ministru u segretarju permanenti fl-uffiċju il-sur Alfred Camilleri, jiffirmaw u jautorizzaw il-miljoni għal pagament tal-ħlasijiet tal-baħ inti fil-pozizjoni li inti fija, inti responsabli għal dak il-pagament. Ma dik tammonta għal rejad kriminali? Uskolli tammonta. Għal dak li bil-Inglis jiejdulu dereliction of duty. Bil-Malti jisek abbandonajt, ċedajt l-armi u obdejt l-ordni ta' muskat u ta' konrad mitzi, biex tkompli tamel il-ħlasijiet mhux mistoqqa meta inti bil-ġurament li ħadd bħala Ministru tal-Finanzi u fil-każ ta' Fern bħala Ministru tas-Saħħa li tara illi dawk l li kienu obbligati biex jagħmlu vitals u stewards verament iseħħu. Però Edward, mux bis taħt Edward Cigluna u Joseph Muscat ba' l-pagamenti, manka taħt Robert Abela u il-finance. Anzi, taħt Robert Abela għadda u aktar. Iktar flus. Allura, il mux bis politika u għan legali. Li jissaj kollu prim ministru emmek, xini? Preċizament. fili jien, l-um li opinjoni tijaj, il-Prim-Ministru għabela, ma jistax jaxse li deħ minnadi Għax mim-mindu ir-riżenja Joseph Muscat, sal-ġurnata li ħareċ il-rapport, l-ogħel rapport tal-auditur ġenerali, un-batt tal-ogħel sentenza tal-orti, tal-primawla tal-orti ċivili, un-batt it-tini sentenza tal-orti tal-appell, un-batt it-tilet rapport tal auditur ġenerali un um tal-għu il-sentenza tal ewwel sentenza tal orti uh, tal primawla tal orti ċivili un um it tini sentenza tal orti tal appell un um it tilet rapport tal auditur ġenerali. Daw kolla kien għafu illi... Et jikber il-ħaxix madwarom, xej, u ma' xej, me la' responsabilta' ta' derelizjoni ta' dover, issir iktar impellenti fuqom. Imma, u di' importanti illi wieħed jajda, għal kull uffiċjal fiċ ċivil, għal kull uffiċjal tal-pulizija, għal l-avukat, tal-istat, għax dikija preċizament il-kawza li il-kap tal-oppozizjoni u għedri delija għet jamlu. Sur avukat tal-istat, int obbligat bil-liġi biex tiddefendi l-istat malti kontra kull politiku korrot, għax l ewwel sejħa u għajtatijak i għal l-istat malti. Mux biex tisalva gwardja xi ministru tal-kabinet ta' Roberta Bela. Edward, xtaħseb li kien l-iskop għara rikors pal-dan il-lum? Prova jaħsel ed mir-responsabilta'. Imma kif ed-didu ir-responsabilta' tijow ed-dajem fil-mansjoni tijow ta' Prim-ministru? Robert, il-Prim-ministru l-biraqal, illi.

isu l-imperatur. L-imperatur. Illi jossu. li għandu drizza għrosan dan. Illi jiddaċi diju. Meta jisir il-timeline, meta titlesta l-inkjesta. Roberta, bella jiet li Illi diversi ilu appena usa sar prim ministru usa sab ma Kawza illi aħna konna bdejna li Republika kienet bdiet f tal-2017. Dwar il-ħatra tal-ġudikanti Maltin. Dwar il-ħatra u kif dawn il-ġudikanti -il jistaw anka jitneħħew mill karika taħħom. Jiet jinsa illi bdik il-kawza li jahna minna u anka li xil Venice Commission kienet għamlet il presjoni taħħa illi ġiet ta' pajizna f'dar regward imbidlu. U l-poteri illi kellu l-Primistru u anka l-Parlament Malti issa ma domx kif kienu, ma domx fidejom, izda marru ant organita, organi ta' organi uħra fejn il-Prim-Ministru mandux il-poter illi kellu, għandu il-poter jinnomina rappresentant tijaw, pero zgur mandux il-poter illi wahdu jiddetermina l-esitu wa as mandu il-parlament. Wallura, Roberta Bela għandu bżon illi jifem li situazzjoni imbidlet u li għan u mandu lebda assolutament, lebda poter fu il-ġudikatura. Pero fil-fematijaj, rinu għadu għattenti u koll. Għallima standards inżommu il politici li juman involuti f'dal-kas responsabli. Em responsabilta legali li jahna ġilidna ħafna li jatant li ksibna dill-inkesta u donnu li fl-ħar ħana il-frott taħħa. Pero un um batem u koll il-responsabilta politika illi ridun uqdu attenti, illi daw il-persuni u Roberta Bela ma jaharbux minna. Għalix, jina jietnara nara min klim Roberta Bela, illi il-mossa li juet jiprepara minissa, issa, illi jajt isma, mux billi kunem inkjesta illi sipli għandum jitres u daw il-persuni ta' ek l-imperatur Roberta Bela ma nemmenx f'dawk l-akkuzi, Jina li ma tib għanda tinġar libda responsabilta. Għala, lejla. Min jaxsepp li Min Roberta Bela? Donnu dejem misjet grati uħor, dak li jaħseb li għandu jkun implementat. ħana tijikom eżempju. Meta aħna konna minna il-rikorsi biex jissir di l-inkjesta maġisteriali, konna ndikajna l loħrajn il-ledwajċi kluna, dak jizmin kim ministru tal-finanzi. Undi k'għajna ze ministri uħra, il-Kris il Cardona eh, ta u l korad Mizzi. Meta daw il-ministri ir-rezistewi talbitt għana, pero rrati tawna raġun, aħna kor illi dawna għandhom ir-rezinjaw mil-karigi taħħom sakiem ikonem jem ta' din l-inkjesta. Għallun, le ma ir-rezinjawx? l-inkjesta mux fuqom l-inkjesta fuq l-isparijiet, mux fuqom, bħalliki k'u mux uħma l persuni indizijati medna. Meta mbaħt... Eh, sar Roberta Bela Prim Ministru u għamel li li ċikluna u bank ċentrali. Konna l-dal buħra Għal U le, mu ix taħt inkjesta. L-inkjesta hija dwar suġġett mux dwar persuni. Jienet nara illi la darba ikunu publiċi il konklużjonijiet ta di l-inkjesta maġisterjali. Roberta Bela jeġa iċala il-lasti. U jiejt le, jiena minix sen iħu, minix sen erfa responsabilita politika s senġiel il-daw il-politiċi li għadhom qed iservu jew dew jisservew bil-politika iġorru responsabilità. Għaliex dawk għadhom ma nstabux ħatja. U allura jiena il-messaġġ tiegħi wkoll nies huwa li inkunu viġilanti, hemm naraw għal liema standards ħanżommu responsabbli il-gvern u l-daw il-pers politiċi u ex-politiċi, għaliex ir responsabilta legali u ġedizzjarja hija importanti ħafna. Pero miex bizzejiet, imżon ir responsabilta politika u imżon nanka l-elettorat, l-elettorat mandu xibqa jipremja il-min għal-darbar u għara l oħra u għara l oħra serqu. Edward, ftiti l-Urven Laburista mar il-parlament, b'emenda li ġidwar il-sequestri dwar l-ammont li għandu jistajkun sekwestrat meta meta jittieħdu passi kriminali kontra persuna, L-oppozizjoni mill-ewel podġiet dak li kien għetijamil il gvern Laburista fil-kuntest tal iskop Probabilment l-luma għanna il-konferma għalix dik il liġi inkredibilment saret Muxekku, fil-dakin ovju illi kifedna qabel illi daw il-om jaraw illi dil-inkjesta se fit tmiem tagħha fi żmien qarib u kien hemm ħafna ajdut. il magistrat waslet, il magistrat Setala u il-Ministru Jonathan Attart. Tal-ġustizja. Tal-ġustizja. għadda ħadda liġi biex dawn il-akkużati brejati taħasil il-flus, minn flok li jien l-om lassi taħħom kolla, jien lassi sal-valur tal-ammont ta' flus li huma għazlu. U kif sa' ti kwantifika? ki dikija id-domanda korretta li weħed jgħamil. Għidi, ek dawn innis bħal Muskat, Konrad Mitzi, Kieċ Kembri, involuti fil- rejati ta' ħasil tal-flus tal-isptarijiet. All right? U għetnejdu l-insterqu 400 miljon. Daw l-400 miljon minn steward maħnis senġibuħom. -um. Forget it. Di kumpanija li għetfalli. Għettalaq l-isptarijiet li għanda barra minn Malta ġo l-Amerika. Iġviri l-unika mod Kif Kif dawn il-flus. U ma' illi dawk li kienu fraudolenti maħom, Joseph Muscat, Konrad Mitzi, Keach Kembri, Chris Cardona, li ibbenefikaw, jow ibbenefikaw min il-kolluzjoni li għamlu ta' bejnietom, skont il liġi umma responsabli fa' da' wahda insolidum iġviri. Meta nejdu n-solidu, mien nistan fittex lilu, jow nistan fittex il-steward, nistan fittex il-muskat, u nistan jew nfittex il-kasko, nistan fittex il-Konrad Misti, jow nfittex lil-Vitals. Bħalaqa da wahda, nazel il minrid Kolla kemu ma responsabli biex dawn il-flus jidġlura. U dikja l-kawza, li għamel il-kap tal-oppozizjoni u għedrin Delija u li l-avukat tal-istat il-lu mi jisu bahnan ma jafx laqtu. Aċa ħne illi il-li jinti missa fi zminu tli. nilu dnilu il-li ktibnilu toqoċ tistenna għassa jahrablek l U għallu ju ma jaffx, ma jistax, għansi fuq il-pedana ta' xieda, zowt seduti ilu, l-avukat tal-istat xied il-li jista jahlef tal integrità ta' Roberta Bela u Chris Fern. Zgur għamel zbal ta' 50% min dak li ju għastqar, għax Chris Fern et jieġi indizzjat responsabilta għal l-affarijiet. Iku jenu il-lejla tal-litnellax bil-poplu malti jitfarri zenja minn avukat tal-istat. Mot effettiv, dik il-bidla fil-liġi dwar il-sequestri, kif seteffetwa dik il-kawza? Kif, kif? Għax daw l-akkużati, jissa, meta jieġu akkużati, imorru għoddim il-magistrat u jiejdu di l akkuża kif għabad 3 miljoni, 4 miljoni assi meta jien l-akkuza kontra għaj i ta' 100.000, per eżempju. Illi ħili għal 100.000. Meta fl-istess waqt imma, issa l-ġudikanti għandhom mikjoni għafu. Illi meta jikunem frodi u korruzzjoni, għax dinja korruzzjoni kif Robert, l-ammont uwa sħieħ, mux l-ammont effettivament bis li interċevejt f imma l-ammont kollu li l-Istat Malti sofra t-tilef mill-azzjoni tijak. Bil-fossi għu minn-parti t-tilef. Ila li xil-Prem-ministru et jgħet li għamil-rapport għan t ġenerali biex i kvantifika kem verament tal-set il-kumpanija Stuart u għadak l-ammont li sejġi kvantifikat bħala l att ta' korruzzjoni jgħu l-400 miljon ġenerali. Min Iżman iftijt. Isma iftijt. L-400 miljon ġenerali diġħa id mit 100.000 darba kif wasal għalijam jom. mieġ dak li kienu jitħalsu il-ħaddima għalijam. Mandax Dak għam dak dok 200 miljon uħra, separati. Mela, da' un'uħma, il-flus li tħalsu steward s sena 2021. u lija, għalija, għax l-accounts ma kienu xmaluqin għas s s xi 300 و... و... 30 miljon oħra flus self tal-Bank of Valletta li l-Gvern Malti għamel garanzija għal jom. 30 miljon oħra VAT u taxxa dovuti li l-Komissarju ta' tasġi interni. U meta tot dan kollu, jiġu ċirka 400 miljon. Pero jon os li jiġu madu da maħom il-pagamenti li saru as 2022 u 2023. Robert, messaċ qasiri tijak, dina intom ikkonsidrajtu għab xala, għan sejħu la, tappa importanti ħafna biex jisir dik lija. Għaw ġustizja, inti fiduċjus illi il pulizija ma jamlux kif għamlu fil-kas tal-Bank Pilatus u l-Avokat ġenerali? Jina qabel xejn namel appell l-nista tajba ta' tajba għal għalċin għawċin sabiex ikomplu jimxu dinitri mana Jina għalda l-ħart li t-sninu nofs u li slogan u t-wemmin għaj se naslu. L-lum nista bdejna naslu. Jina għandi fiduċja jiva illi il-korb tal pulizija u l-offiċu tal-avoka ġenerali se jimmexu fuq dal-kas. Għandi fiduċja Ma mela. Għaxta inkjesta mal-u għakellu. Għaxta Ma kellix għabel, illi juma si se għamlu il-pass li kellom jgħamlu, dak kena għamlu ħahna. Pero għandi fiduċja illi l ġurnata Angelo Gava u Viktoria Botiċiċ jgħafu li jek azzardaw ma jobdux il maġistrati inkwerenti ħaj kollom iġorru responsabilta u li jgħahna din f-pozizjoni illi nihdu għazzjoni drastiċi billi nizlu nisfittoro. Jina konvent illi il-nista li ta' tajba Maltin u għawċin, jekk sejhulom jgħamlu jġumana, jgħinżlu fit-toro u jkonna protesti tal-massa ikbar mill-li kena fl-2019-2020. U għallura fil-wakt li jina mod ġenerali mandiġ fiduċja, fanġelu u Viktoria Putiġiċ, pero għandi fiduċja illi daw jgħafu jgħamlu il-kalkoli taħħom u, -u fl il-laħħar jgħazlu ġildom jgħazlu il karrieri rispettivi taħħom. U għallura anka jekk għalfinijiet egoistiċi u mux flokom, jina naħseb li mux għadżardaw ma jobdux l konklużjonijiet tal-maġistrat inkwerenti. Fl-istess ħin, rritnam l appell l-nis biex ma jgħawx għal-provokazzjoni. Eddin naraw illi Roberta Bela u Josef Muscatu l-akkolti taħħom eddin iġiburħob mod totalment perikolus u dizonest. Eddin jitfaw del inġust fuq il maġistrati inkwerenti. Għan kafu, fuqna, la l u edin jiziraw il-mibeda u il-periklu. Aħjar juqdu għattenti xiamlu, għalix għaj iġeldu malti, ma malti, maltija, ma maltija. Aħna għan il-li nikontribiċu biex tinżam il-bonordni f-pajizna, pero fl-istess jimma għan il-li f-pajizna tibqa saltan jibqaw jisaltnu l-inġustizja u l-impunita. Robert Edward, grazie ħafna tal-li kontu miħaj, senjuri, grazie fuq kollox u bħal dejem il-li għal darbu segwejtu il-program Opinjoni. Senjuri, il-li -il